Alibaba, kumpanija internazzjonali ġganteska, uriet interess qawwi li tinvesti f'pajjiżna. Fost l-ewwel suq li beħsieba tinvesti fih huwa l-Fourth Generation Cloud, jew aħjar kif irreferew huma għalih bħala l-Malta Gaming Cloud. Dan l-interess ureħ fi preżentazzjoni li saret il-ħamis filgħaxija. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għall-Logħob Joseph Kuxkiri tkellem dwar l-ispeċjalizzazzjoni tal-kumpanija. Speċjalizzaw fl-e-commerce, ġifieri huma kompetituri pereżempju tal-eBay. Però moment fuq skala ħafna kbar. Però apparti l-aspett tal-e-commerce, huma jispeċjalizzaw ħafna fit-teknoloġija, dak li għandu x'jaqsam ma' cloud platforms, data technology, artificial intelligence, big data, Internet of Things, u huma grupp enormi li jipprovdi ħafna sistemi ta' teknoloġija fid-dinja. Huma jibbażati ħafna fiċ-Ċina, però issa taħarsu ħafna lejn-Ewropa u anke lejn-Amerika Latina. Is-swieq li timraħ fihom huma varji u fil-fatt għandha preżenza fi 17-il pajjiż kbir minn madwar id-dinja. Is-Sur Kuxkiri spjega li Malta tista' sservi ta' pjattaforma għal investiment u ponza biex din il-kumpanija daqshekk kbira timraħ f'pajjiżi oħra Ewropej fejn sa issa l-preżenza tagħha fl-Ewropa hija minima. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri qal li l-investiment tal-kumpanija Alibaba imur lil hinn mill-investiment innifsu. Għax sabiex iġġib kumpanija bħal din f'pajjiżna ikun sinjal ċar għal kumpaniji oħra tas-serjetà u l-opportunitajiet f'pajjiżna. Alibaba jiftħu preżenza u Malta. Llum fil-fatt ħabbarna l-ewwel proġett li ħajkun din jagħmlu Alibaba. Nista' ngħidlek li għaddejjin iktar diskussjonijiet ma' Alibaba sabiex kemm jista' jkun naraw li jkomplu jkabbru il-preżenza tagħhom hawn Malta sabiex imbagħad permezz ukoll tal-isem Alibaba u Malta nkunu nistgħu nattiraw azzjendi oħra li żgur ħankun qegħdin impoġġu isem Malta fuq il-mappa fid-dinja fejn tidħol teknoloġija fejn tidħol l-industrija u l-ekonomija diġitali. Fil-fatt dan jikkumplementa wkoll il-ħidma tal-Gvern li għamel minn Malta gżira tat-teknoloġija tal-blockchain. Dan il-pass qed isir wara li l-Prim Ministru Joseph Muscat is-sena l-oħra kellu laqgħa mal-fundatur u Chairman Eżekuttiv tal-Alibaba Group Jack Ma.